ħajkun qed jaqralna numru ta' poeżiji wkoll biex norbtu aħjar ma' dan id-diskors. L-ewwel mistoqsija hija fil-bidu kien il-verb tafu minn fejn naħuda u x'din. X'inhu l-punt ta' tluq tiegħek fil-kitba? Il-punt tiegħi tal-kitba kien hawnhekk. Kelli l-età tagħkom. U kont moħħni biss. Mhux fl-istudju, imma fid-divertiment. Jum minnhom kont miexi fit-triq u ġrat xi ħaġa illi immarkatni għal ħajti kollha sal-lum. F'daqqa waħda fija nnifsi inħoss kollox iċedi u nsib li l-nifsi wiċċ f'wiċċ ġo fija nnifsi mal-misteru. Il-misteru ta' Alla li jien ma kontx nemmen fih. Tafu x'jiġri meta tfaqqa sajjetta f'nofs tal-lejl? Ovvjament, jiċċarra tidlam u jidher id-dawl, veri jew le? U hekk ġrali jien. F'dak il-mument iċċarra tidlam kollu tiegħi u sibt lili nnifsi fil-profond ta' qalbi fid-dawl tal-ħallil tiegħi. Dak kien il-bidu, il-mument li minnu bdejt nikteb. Jina qatt ma rrid inkun kittib, qatt ma rrid ikun poeta, qatt ma kont noħlom li se nippubblika il-kodba, l-unika ħaġa li kont noħlom li nkun kienet li nkun arkeologu, għax l-arkeoloġija kienet taffaxxinani. Ġara illi minn meta ġradi l-esperjenza f'ħajti qalbi bdiet tanni u bdiet tara l-affarijiet b'mod differenti. Flok narhom sempliċiment minn barra bdejt narhom minn ġewwa. U din ir-realtà ġalitni inkanta waħdi. Ma bdejtx nikteb mill-ewwel. Bdejt nikteb wara sentejn li seħħet din l-esperjenza. U bdejt nikteb kombinazzjoni. Kont fil-preżenza ta' persuna u bdejt inkanta waħdi. U għalt li jisa iktibhom għax ħadd insihom. Niftakar kien 19 ta' Mejju 1983. Kien fil-għaxija. Dakinhar ktibt l-ewwel versi u sal-lum għadni nikteb mhux għax irrid għax ikolli. Il-poezija tiegħek tiġi deskritta bħala mistika. L-ewwel nett x'nifhmu mistiċiżmu u termini bħal dawn tħoss li għalbu l-poeżiji f'kaxxi, ħafna drabi anke mill-istudji tagħkom tindunaw li dik il-poeżija ngħidula romantika u dik tradizzjonali u moderna, ħafna drabi għandna tendenza li nagħlqu l-poeżiji f'kaxxi sal-punt li xi drabi noqtluhom il-poeżiji f'da sens. Brabta mal-mistiċiżmu x'tgħidilna? L-ewwel nett huwa veru li meta nittikkettaw xi ħaġa dik xi ħaġa qtilniha u mhux biss poeżija imma anki poeta. Lili huwa veru ittimbrawni mistiku. Ma nafx x'jifhmu, ma nafx x'jifhem min ittimbrani mistiku għax ħaġa tal-għaġeb fuq din il-kelma hemm ħafna idejat. Imma ittimbrawni mistiku. Allura min jaf li ma toħbux il-poeżija mistika lili mill-ewwel iwarrabni. Għaliex ma jaqrajx għax jgħid dak mhux għalija. Imma tikketta toqtol mhux biss poeżija imma anki poeta. Barra minn hekk jiena ma naqbilx illi nittikkettaw għax kull poeta, kull poeżija ma tistax tpoġġiha ġo kaxxa għax hemm ħafna elementi fiha, hemm ħafna elementi li joħorġu minn dik l-istess kaxxa li nkunu daħħalniha fiha. X'nifhem jien b'mistiku? X'nifhem jien l-importanti, issa x'nifhem ħadd ieħor. Jiena nifhem hekk. Kull wieħed minna għandu qoxra. Dik li qegħdin taraw.
Lilek toġbok, lilek ma toġbokx. Imma dak hemm, m'hemmx ħaġa oħra. Imma taħt kull qoxra hemm biex ngħidu hekk profondità għalhekk il-ktieb blaqih. Għajnejkom lili jgħiduli xi ħaġa. Għajnejk jgħiduli li hemm bir blaqih. B'mistiku jiena nifhem dan u fil-kitba tiegħi dan li trid tfisser mistiku. Illi minflok qed ngħix fuq in-naħa ta' barra jiena nikteb dejjem minn qiegħ il-bir. U l-qiegħ tal-bir huwa dejjem jitfannad, jiġifieri isir dejjem aktar font. Għalhekk bla qiegħ. Għaliex ir-realtà tagħna nfusna hija bla qiegħ. Il-misteru tagħna nfusna huwa bla qiegħ. L-esperjenza li semmejtilkom fil-bidu poġġietni biex ngħidu hekk. Fil-bokka tal-Garigor minn fuq tafu x'inhu Garigor le? U jiena bdejt nieżel u dejjem nieżel. U għalhekk hija mistika għax nitkellem mill-qiegħ. Propju l-bieraħ kont qed nitkellem ma' lecturer l-università u kont qed naqralu xi xogħlijiet minn tiegħi għaliex jrid jisma' xi ħaġa ġdida. U li qal li kien dan. Qalli saret poeżija miktuba il-barra miż-żmien. Għaliex il-barra miż-żmien? Għax miktuba minn hawn ġew. U la miktuba minn hawn ġew hija poeżija komuni anki għalikom. Jien ma nitkellimx bħala raġel, jew bħala qassis, jew bħala monaku, jien nitkellem sempliċiment bħala bniedem. La raġel u la qasmara imma bniedem. Għax aħna l-bnedmin, aħna kollha l-istess. Lilkom ma nafx il-ġrajiet tagħkom, il-ġrajiet tagħkom ma nafhomx. Kif intom ma tafux tiegħi. Imma naf fiċ-ċert li dak li tħossu intom, inħossu jien u ħassejtu jien. Għax aħna l-istess. Aħna l-koll bnedmin maħruqa bil-għaġġ. Anki jekk ma nafux li għandna l-għaġġ, imma aħna kollha bil-għaġġ. Bil-għaġġ għall-imħabba, bil-għaġġ għas-sigurtà, fl-aħħar mill-aħħar. Bil-għaġġ għal sens li joħodna lilin minn dak li aħna. L-għaġġ għal Alla. Dak li veru jagħmilna bnedmin. U l-poeżija tiegħi fuq hemm iddur. Fuq dak li hu essenzjali. Darba kien hemm xi ħadd qal li inti kif ma tiktibx fuq isbuħija tal-mara mela ma jogħġbux. Għatlu iżgur jogħġbuni. Għatlu ma fil-mara ma nistax infaħri l-neħira. Jekk jiena sibt żbuħija oħra fil-mara li hija aktar profonda, ma nistax neqaflek fuq in-nemex jien jew fuq għajnejk sbieħ għax taħt għajnejk hemm xi ħaġa oħra. U f'dan is-sens jiena mistiku għaliex infittex dejjem l-essenza, dak li hu komuni u dak li jmur lilin mill-qoxra ta' barra. Kollha kemm aħna meta nkunu żgħar nkunu sbieħ, jiena meta kont żgħar kont gustus, illum qed nixjieħ. Jiġifieri kollox jitbil. Imma dak li nilħqu hawn ġew, dak ma jitbilx. U dak li jagħmel poeżija valida, poeżija li tibqa' u poeżija li tibqa' tinqara. Anki jekk ma jdoqqux trombi dwarha. Anzi, nibża mit-trombi. Għax ħafna ħoss joqtol lill-istess kidba. Għal-saqsik forsi li għal-mistoqsija u li ħafna ġabi meta nagħmlu kritika pereżempju fil-klassi nippruvaw nfittxuha għalkemm nemmen li huwa possibbli jew kull tentattiv aktarx ma jkunx korrett biżżejjed u allura nemmen lanqas għandna nippruvaw inwiġbuha ma ħansaqsijilek. Għaliex tikteb? Di waħda mill-iktar mistoqsijiet. Għaliex nikteb? Għaliex ma nistax ma niktibx. Sempliċiment għaliex ma nistax ma niktibx. Provajt ma niktibx ħafna drabi kif kont qed ngħid il-lejen
L-ewwel żewġ kotba tiegħi ħraqthom qabel ma kienu pubblikati. Wieħed salva għax kien ħallejtu Malta dak iż-żmien kont imsiefer, u allura l-kopji li kelli miegħi kont ħraqthom fejn kont l-Ingilterra, u allura ppubblikaw dak. It-tieni ktieb ħraqtu, però tant il-poeżija baqgħet tiffittani u f'moħħi li kelli dak li ftakart kelli nerġa' nikdbu bl-amment. Imma għaliex nikteb? Għattilkom għax ma nistax ma niktibx. Għax jiena ġarrabt viżjoni. Ġarrabt viżjoni tal-ħajja, għandi l-viżjoni tiegħi. Il-viżjoni ingħatatli b'tali mod li jien għandi id-dmir u nħossni imbuttat biex noħroġha. Meta ma niktibx, jew nirreżisti il-kidba ma nkunx kwiet. Jiġifieri xi ħaġa ma ddokx fija u jkolli nobdi u nikteb, m'hemmx ħin ta' meta nikteb, nista' nkun fit-tlieta ta' filgħodu, nista' nkun qed insuq u jkolli nieqaf, nista' nkun għand tal-ħanut qed nixtri u ma nkunx naf. Ma nistax nikkonċentra fuq l-affarijiet li rrid nixxi u nispiċċa biex nitlaq il-barra fil-karozza biex neħles dak li għandi nikteb. Għalhekk nikteb. Imma hemm raġuni għax ma nistax ma niktibx. Daqshekk sempliċi. Naħseb dan kollu naraw kemm il-poeżija iktar milli jaħsib hija suġġerimenti li manki jagħti kliem differenti msensel flimkien. Dan il-punt irreferejt għalih qabel u tajjeb li niftħu ftit iktar fuqu. X'jagħmel poeżija tajba? U anke biex norbot ftit ma' silla u f'da sens il-poeżiji li għandna nistudjaw tal-ktib l-isfarle huma għażla żgħira u bla dubju ma jagħmlu l-ebda ġustizzja ma l-ebda poeta. Ħafna drabi il-viżjoni tagħna ta' dak il-poeta, poetessa tkun dik li hemm hemmhekk, imma poeżija kif qed ngħidu tmur lil hinn. X'jagħmel poeżija tajba? Huwa assolutament diffiċli ħafna inweġibha. Diffiċli inweġibha għaliex? Għaliex dak li għalija hu poeżija għal ħaddieħor jista' m'hawnx poeżija. Biss għandi il-kriterji tiegħi. X'inhi poeżija tajba? L-ewwel nett konċiżjoni fil-kliem. Tifhmuni konċiżjoni fil-kliem, m'hemmx ħafna tlablib. Il-poeżija mhijiex eżerċizzju kemm naf verbi, aġġettivi u nomi ġodda. Imma konċiżjoni fil-kliem. Fil-konċiżjoni tal-kliem jeħtieġ li jkun hemm viżjoni. Viżjoni qed nifhem li tifrixlek orizzont. U l-mod kif huma mpoġġijin ma' xulxin jagħtu kemm is-sens letterali u kemm is-sens aktar profond li jmur lil mill-qoxra. Qed nuża bħala metafora fjura. Imma l-kuntest fejn impoġġi l-kelma fjura ikun ifisser fjura u jkun ifisser ukoll xi ħaġa oħra lil mill-qoxra li tidher qudiemi. Għalija poeżija tajba hija l-poeżija li ddaħħalni fiha toffrili dan l-orizzont li qatt ma nilħu għalhekk hemm dejjem is-sens tal-misteru. Poeżija ma tistgħux taħkmuha mill-idejat. Poeżija mhix xi ħaġa ngħid ħanara x'rid jgħid il-poeta u jieqaf hemm. Il-poeżija mhuwiex sempliċiment x'rid jgħid. Imma x'inhi l-viżjoni tiegħu, x'inhi l-ħajja li qed jgħix, il-qagħda li jinsab fiha. Poeżija hija fissura fuq qagħda. Bib imbexxa fuq qagħda biex inti tidħol f'dik il-qagħda u tgħixha u tiġi għall konklużjonijiet tiegħek jekk ikun hemm. Ħanaddu għandna xi poeżija ħalli anke dan id-diskors kollu npoġġuh fil-kuntest tal-kitbiet stess.
Għadni kemm semmejtilkom fjura, le? Fl-aħħar ktib tiegħi għandi poeżija jisimha Offerta. Offerta. Offra sidru l-ismewiet. Kienx biex jitlob fuq ix-xita. Kienx biex jesaq tar in-nida. Minna ħadd ma jaf fi żgur. Nafu biss li offra sidru fi splużjoni ta' kulur. Imbagħad jum jew tnejn u tfarfar. Imbagħad baħ flok ġmiel ta' fjur. Użajt iġbija tal-fjur, pero mhux qed nitkellem fuq fjur, qed nitkellem fuq fjur ukoll. Imma mhux fuq fjur. Hemm xi ħaġa oħra. Naqralkom poeżija oħra li għandha x'taqsam ma' fjur ukoll. Il-poeżija jisimha Petali mill-aħħar ktieb. Lejan ftit momenti ilu għaluli ittikkettawk bħala poeta mistiku. Veru, u għandi ħafna mistiċiżmu, però għandi wkoll poeżiji li jgħixu u jtellaw fil-wiċċ anki relazzjonijiet ta' mħabba bejn raġel u mara, anki relazzjonijiet falluti. Jew l-impossibilità ta' relazzjoni umana ta' twaħħid b'mod perfett. U din hija waħda minn dawk il-poeżiji. Faċċata ta' xulxin u bejna tnejn minn biqja bl-ilma fjur ifarfar il-petali bla ħoss xejn. Subajk jiġru għalihom u tibqa' tilab bihom sakemm xoftejk jgħiduli x'tifsira qed tagħtihom. Dawn ħajtek li noħloma qed taqaf idejja imħabbtek tmil fuq qalbi tixelli ħbub għajnejja. Jien naħseb min tixtara li l-ilma diġà jrejjaħ u li bil-fjur jitfarfar m'għadhomx ifuru f'wejjaħ. Dawn ħajtek it-tennili u jien nimbena bik. Jien nifhem bla ma nifhem. Mument li jistordik. Bejnietna fuq il-mejda, petali fuq xulxin. Itzokk bil-kemm iriġi iġor il-pis tal-ħin. Fil-biqja l-ilma jrejjaħ u int jiġik id-dmuħ. Il-fjur tintebaħ waħdek, ilu għalik bla ruħ. Tiġini soluzzjoni nitkellem wara li qrajt. Ħansaqsik mistoqsija kemm essenzjali s-skiet li tagħmel diversi referenzi għalih fil-poeżija tiegħek għall-poeżija. Jiena nemmen illi wieħed mill-perikli li ninsabu fih huwa l-fatt li ma nafux nisktu. Il-ħin kollu fuq il-mezzi ta' Facebook, Twitter, il-ħin kollu. U m'għandniex ċans naħsbu. U la m'għandniex ċans naħsbu, m'għandniex ċans nidħlu fina nfusna. It-teżori mhumiex barra minna, imma ġo fina. L-interpretazzjoni ta' dak li hu fuq barra nistgħu nsibuha biss fina. U biex nidħlu fina neħtieġu s-silenzju. Issa jiena għext fis-silenzju. Għax għext 14 sena ngħix bħala eremita fuq il-muntanji l-Italja. Ma kellix internet, għasku naf x'inhu l-internet, jiena ġejt Malta definitivament fl-2009.
Ftit qabel ma ġejt qalu li għandek email address. Eżattament x'ikun email address. Qalu l-indirizz u tajthom l-indirizz tal-ereditaġġ. Qalu li le email ma nafx x'inhu email iddispjaċini. U għadu jfhmuni internet. Internet eżattament x'inhu? X'nurikom fl-immagrat, mhux qed ngħidilkom tagħmlu hekk, ma tistax għax intom tafu. Din hija d-dinja tagħkom. Però s-silenzju huwa meħtieġ. Għal kull kittieb is-silenzju huwa għodda, ċoe spazju neċessarju. Il-kelma vera, il-kelma autentika tfur biss mis-silenzju. Miskiet. Il-gazzetti jpaċpaċu, il-televizjoni tpaċpaċ, il-radju jpaċpaċ, il-ħin kollu ngħidu, il-ħin kollu. Għandna ċans naħsbu? Għandna ċans nirriflettu? Jew kull ma jitlaw nobsquh il-barra. U permettuli. Nistgħu nagħmlu hekk anke fil-letteratura. Kull ma jiġi f'moħħi ħaniktbu nippubblikaħ malajr. Li għati ċans joqgħod. Arblu. Ibqa' fiskiet miegħek innifsek. U kull poeżija vera titlob iskiet anki qabel ma tinqara. Għaliex? Għax il-kliem u skiet huma komplementari. Iskiet veru joħroġ kelma tajba. Kelma vera twaslek għas-silenzju. Kliem u skiet ħaġa waħda. Fil-bidu inti bdejt sentenza. Fil-bidu kien il-verb. Kif jibda l-Evanġelju ta' San Ġuan. Il-verb li bih sar kollox. Il-verb li jagħmel is-sens, riferenza għal Ġesu Kristu. Imma dan il-verb huwa siket. Imma fil-waqt li huwa siket huwa l-essenza ta' kollox. U jiena nemmen bisħiħ illi tkun fuq li ma stil tkun, titkellem dwar xiex titkellem, poeżija tajba dejjem tmiss u twaslek biex iġġarrab is-silenzju. Kif nafu hemm skejjel ta' ħsieb differenti fil-kritika, ġifieri hemm skejjel ta' ħsieb li jinterpretaw il-poeżija billi jitilqu minn ħajjet il-poeta u kultant huwa inevitabbli ma fl-istess waqt skola ta' ħsieb predominanti hija dik li titlaq fil-poeżija innifisha kif qal tajjeb Joe titkellem fuq il-bniedem, il-bniedem li minn kull irwol ieħor. U li twassalni għall-mistoqsija l-għanet, poeta temmen li jitwilet jew isir. U ħanibdew waħda ħanibdew minnik. Ikolli nammetti li meta ħriġt minn ġuf ommi ma ħriġtx nikteb. Laqas nitkellem u laqas nagħmli. Ħriġt qarwien bħal kulħadd. Anki inti naħseb għakolli tal-mużew. U naħseb anki daw. Ma nafx għawdex titwildu xek intom. Ma nafx. Imma jiena Maltek twillit ta' xek għalk jomni. Jiġifieri xkont naf. Ma nafx. Naf żgur illi kbirt b'ċertu sensibilità. Naf ukoll illi meta kont l-iskola għalkemm ma tantx kont nagħti każ nistaqar. L-allima tiegħi pereżempju tal-Malti, anki ġieli tal-Ingliż, kienu jfaħru il-komponimenti tiegħi kif kont niżvolġi s-suġġett, però waqfet hemmhekk. L-esperjenza li semmejtilkom ta' meta kelli bejn 15 u 16 il-sena, dika bidlitni l-viżjoni kollha u ħassejta li bidletni li wkoll. U dakinhar irċevejt don, irċevejt misteru li jien b'xi mod għandi naqsmu ma' ħadd ieħor. Hija dik li tagħmilni dak li jien. Ma twilitx hekk. Issa kien hemm il-predispożizzjoni għaliha ma nistax ngħid, diffiċli ngħid. Biss
bdejt nikteb meta kelli 17-il sena. U dik l-esperjenza irraffinat li dejjem aktar is-sensibilitajiet tiegħi. U peress li tatni bħal għajnejn oħra fuq ġewwa, allura s-sensibilità mbagħad triplat. U triplat għal kollox, kemm għażbuħija, fil-fatt fil-versi tiegħi jiena nfittex ħafna żbuħija. Ħafna drabi hija żbuħija sottili, mhux żbuħija sottili, żbuħija tar-ruħ, żbuħija spiritwali. Meta qed ngħid spiritwali ma tixtaqsam ma' qassisin u patritu sorijiet, ta' spiritwali jiġifieri, iż-żbuħija tal-ispirtu tal-bniedem. U mistoqsija li tintrabat magħha. Il-poeta huwa parti minnek jew huwa int? Kont naf li l-nifsi qabel ma bdejt nikteb. Illum naf li l-nifsi kif jien illum. Ma nistax ninfiret. Il-poeżija, jiġifieri din il-viżjoni hija mod kif jiena ngħix, kif jiena nġib ruħi, kif jiena nirrelata ma' ħaddieħor fil-libertà kollha tiegħi, l-eremitaġġa minni ħafna liberu jien. Jiġifieri bla biżgħat la mitbatija u la minn xejn, għax ovvjament hija parti minn. Però anke b'dan l-aspett. Huwa dak li jien. U il-poeta u ġew huma ħaġa waħda. Għaliex il-mod kif inħares huwa dejjem l-istess, fis-sens nipprova dejjem inħares minn hawn ġew, mill-qiegħ. U hemmhekk allura nara l-affarijiet b'nuċċali differenti. Semmejt li ma tibżax mit-batija ma il-kelma hija l-batija. Ikolli nisqar magħkom li għalija il-kelma mhux biss batija, imija penitenza kbira. U ħanajdilkom għaliex. Kif kont qed ngħid li jen ftit ilu, hawn poeti li fil-kelma isibu lilhom infushom u għalihom hija glorja. Ħanikteb xi ħaġa, u ovvjament din ix-xi ħaġa li qed nikteb qed tagħti anke identità lili. U allura qed tiġbed l-attenzjoni fuqi u allura ma tafx qed ninbena. Jiena nħoss li l-kelma li ngħid jien fil-poeżija miqat għal-livell tal-viżjoni li jiena nara. Bħal meta, ħanġibilkom eżempju daqsxejn, insomma, mhux eżatt, imma rajt mara sabiħa. U inti ġiġ tgħidli rajt mara tassew sabiħa. U jiena ngħidlek fissirili, pinġijili, u inti tipprova. U inti tipprova tpinġija. Wara tkun l-estate, probabbli ngħidlek din il-mara sabiħa. Imma sabiħa veru. Inti ma pinġejtix kif inhi. U għalhekk il-kelma hija penitenza għalija, għax jiena dak li nara b'awġew, mhux b'daw, għax awġew jiffiltra lil daw, dak li nara awġew, nara żbuħija tremenda. Imma jien bil-kelma ma nistax nagħtiha dik iż-żbuħija. U għalhekk il-penitenza, il-kelma hija penitenza, hija gidba u hija tbatija. Jekk tippermettuli naqralkom poeżija minn dan fejn qed nitkellem fuq il-kelma u qed ngħid qed nagħti l-esperjenza ta' dak li il-kelma għalija li hija gidba. Gidba fis-sens għaliex qatt ma tagħti dak li jiena verament nara. Gideb. Bla fejda l-kliem li sissa li bist li rruħi bih. Il-ksieħ li qed jaħkimha bil-kemm issa portieħ. It-terter qed tistaqsi fis-sew il-kliem x'inhu. Bdiet temmen
li hu kitba bħalmu fis-sema il-blu. Missu bidejk jekk tista' dallew jossessjonak. Inti leffih u isħol għalkemm jippenetrak. Itolbu jtija forma lil ruħek mank tintmess. Tkarrablu jekk qatt tista' isir ġofik u s-sess. Tattejt għal darba mija u kien dejjem għal xejn. Bħal blu li dejjem jaqa' bla jimla qatt li dejn. Emmint li kont stajt nisħol bil-kliem u kont fi żgur. Illum li żmien sajjarni insib li l-kliem ċerċur. Taqra mill-aħħar ktieb tiegħek. Imma bla dubju li mhux l-ewwel u allura il-mistoqsija hija din. X'isvilupp tħoss li hemm minn ktieb għal ieħor jekk hemm xi ħaġa li taqgħod kull ktieb u allura l-poeżija hija vjaġġ. Kull ktieb tiegħi huwa ċiklu. Il-bidu janqat ma' tmiem. Mhijiex xi ħaġa li nażilha jien, din il-ħaġa intbaħt biha fit-tielet ktieb tiegħi. Pereżempju l-ewwel ktieb nibda b'esperjenza ta' silenzju u jagħlaq b'esperjenza ta' silenzju. It-tieni ktieb jibda b'kustat u jagħlaq b'kustat. It-tielet ktieb jibda ma'mudija u jagħlaq ma'mudija. Hemm ċiklu għax hija mixja. U l-mixja tiftakru meta semmejtilkom ftit ilu l-Garigor ġibuh quddiem għajnejkom. Hekk le? L-ewwel tarġa mhijiex fejn it-tielet tarġa, hija fejn l-ewwel tarġa hija fejn it-tieni tarġa imma mhux taħta eżatt. Veri le? Imma xi darba f'xi punt it-taraġġ l-ewwel tarġa se tkun paralleli pereżempju ma' l-10 tarġa. Issa meta qed ngħid ċiklu, jiena qed ngħid mill-ewwel tarġa sal-10 tarġa. Però mhijiex l-istess pożizzjoni għax mhux ċirku imma Garigor. Mela jekk bdejt fil-wiċċ fil-bidu tal-Garigor, fl-ewwel ktieb tiegħi inżilt sal-10 tarġa. Fit-tieni ktieb tiegħi mill-11 tarġa wasalt sal-20 tarġa. Walhekk hemm il-vjaġġ, walhekk hemm il-profondità. Jiġifieri jekk fl-ewwel ktieb hemm ħafna u hekk fil-fatt. Titla fil-wiċċ ħafna l-emozzjoni, ton kollha tħossu mhux hekk, ferħan, imnikket, l-emozzjonijiet tal-wiċċ. Fil-kolba l-oħra minn ktieb għal ktieb imur aktar inħalli dejjem l-emozzjoni dejjem aktar warajja biex nilħaq l-intellett, biex nilħaq l-essenza. Forsi kemm tagħtik sodisfazzjoni l-poeżija. Meta nikteb inkun mitluf, jiġifieri ma jkollix ċans nieħu gost biha. Tajjeb hekk? Meta nlestija anke jekk inħoss li ġiet tajba, ngħid mhix perfetta. Għax jiena meta nikteb bħal min iħaffer. X'jagħmel min iħaffer? Ma joqgħodx jadura il-pala mimlija trab li jkun tefalem, veru jew le? Ħaffirt u tfajt trab lem. Jiena bil-poeżija qed inħaffer. Allura, kull poeżija li ktibt hija biex ngħidu hekk ħwejjeġ mimżuha. Inżajt il-ħwejjeġ u tlaqthom hemm, dak ma nerġax nilbishom, dawk qegħdin warajja, dawk qegħdin hemmhekk għall-qarrejja, għal min jaqru. Imma
Hija sodisfazzjon? Le. Li kieku kont nażel li ma nkunx hekk. Biex ngħidlek ċaru tont. Ġifieri ma kontx nażilha din ir-realtà. Interessanti tal-qed tgħid għaliex waħda mit-teoriji ewlenin kif nafu wkoll tirrelata mal-fatt li mhux il-poeta biss jagħmel il-kidba, anzi il-kidba tmur lil fl-sens, imma huwa l-qarrej ukoll li Dr. Bernard huwa l-espert tagħha li jitkellem fuq l-attivazzjoni tal-kidba. Ġifieri aħna qegħdin naqraw qegħdin nattivaw il-kidba l-kolleġu bil-bakalja tagħna, bl-esperjenza tagħna, dak li nħossu, walakin ħoloq dialogu mal-kidba. Mistoqsija prattika issa, kurżità di. Meta tiddeċidi li hu lest ktieb jekk qatt m'inti kuntent bil-kidba fis-sens li hija proċess? Eżattament, huwa proċess. Jiena nikteb u nitlaqhom hemmhekk. Ma jkollix deadlines, ma jkollix ħsibijiet li ara li tillestih sa dak iż-żmien. Jiena nikteb mod naturali. Imma meta l-esperjenza ta' kull ktieb tkun laħqet il-maturità tagħha, nibda nħoss li qegħdin noqorbu, però ma nafx. Ma nafx kemm jista' nikteb 10 poeżiji oħra, jista' ktieb kun joqsu 2 poeżiji oħra, jista' jkun joqsu 30 oħra. Però żgur huwa dan illi meta jkun nikteb l-aħħar poeżija tal-ktieb, dakinhar kif nikteb kif inlest il-poeżija, inħoss ġo fija xi ħaġa li tgħidli din tagħlaq ċiklu ieħor. Ma nippjanajx jien, ma noqgħodx nażel u ngħid ara jiena ħan nitlaq minn hawn u rrid nasal hawn. Jiena ma nafx fejn se nasal meta nibda nikteb. Però meta inkun wasal x'imkien inkun naf. U awtomatika il-poeżija minnha nnifisha tgħidli jiena l-aħħar waħda f'dan iċ-ċiklu. U hemmhekk nagħlaq ċiklu. U hemmhekk ikun hemm ktieb. Jiena il-poeżiji tiegħi kif qegħdin fil-kod huma kronoloġikament, ġifieri l-ewwel waħda li ppubblikajt kienet l-ewwel waħda li nkitbet, l-ewwel waħda li żammejt eżattament. Għax il-poeżiji tal-ewwel 7 snin ħraqthom kollha. Jiġifieri dik kienet l-ewwel waħda li żammejt. U l-ewwel waħda li ħarġet fil-ktieb u hija l-waħda li verament mingħajr ma naf jien tiddefinixxi li qatt ma kont nafa skoprejtha issa. Propju wara li ppubblikajt il-5 ktieb. Skoprejt li tiddefinixxi fil-verità l-esperjenza tiegħi bħala bniedem u ir-relazzjoni tiegħi mal-kelma. Jekk tippermettili naqra għaliex semmejt li s-silenzju u tibda bis-silenzju. U hawnhekk qed impoġġi biex ngħid hekk. F'din l-ewwel poeżija li ktibta ġifieri fil-1990, fl-1990, 26 sena ilu, u llum niskopri li tiddefinixxi b'mod il-mixja kollha tiegħi sa issa. Ma kontx naf dak iż-żmien li kelli inkun eremita għal 14-il sena, jiġifieri li nħaddan is-silenzju għal 14-il sena, ma kellix liċken idea. Dak iż-żmien kont is-seminarju, kont attiv ħafna maż-żgħażagħ, nirreċta, nikteb il-plays, nagħmlu musicals, kont ħafna attiv, altru li ma kellix ħsieb. Tilabx maskiet ħanini. Tilabx maskiet ħanini. Iskiet bħal nar jifnik. Jibdillek ħarstek f'maġmar u n-nies tibda tħallik. Tilabx maskiet ħanini. Dil-mewt la timbixix. In-nies għal kelma ċana. Il-ħarsa ma tridix. Maskiet tilabx ħanini. Għax dak
mhuwiex għalik. Hija sa ċertu punt sarkastika. Jiena qed ngħid tilabx ma' skiet biex nistiednek tilab ma' skiet. U qed ninfasizza fuq il-ħarsa għaliex mingħajr ma tafu intom kollha. Il-ħarsa tagħkom tikxifkom. U għal għajnejja it-tella l-qiegħan fil-wiċċ. Il-bniedem li jħaddan iskiet u għal-bniedem li jaqra l-ħarsa. U l-ħarsa għandha l-kliem tagħha. Il-ħarsa għandha il-kelma tagħha. Għalhekk qed ngħid tilabx ma' skiet. Għax in-nies għall-kelma għaċċana u llum aktar minn qatt qabel għaċċanin għall-kelma, għall-istampi u għall-affarijiet kollha. Jumejn ilu kont għand, mhux jumejn, nhar tlieta, kont għand tlieta li għadda, kont għand tabib. U nsertajt l-ewwel wieħed u kien hemm ringiela siġġijiet hekk u Biżi kont l-ewwel wieħed qatt in-naħa għax ma kellix l-appuntament ma kienx jibda minni, allura qatt fuq in-naħa u bdew ġejjin in-nies u bdejt ninnutom ħlief għall-mara waħda kollha. Kif ipaġġu, kif jinstabtu mas-siġġu joħorġu il-mobile. Jew illum tgħidu iPhone, għax skużawni għax jien għadni primittiv ħafna, għadni bil-Nokia. Innu tajtom kollha, il-kultur kien dejja, ringiela, kollha sejrin hekk. Meta wasalt biex inqum għax ġiet tabib biex nidħol, ħadd minnhom issa l-kultur kien dejja, ma qala għajnejh minn fuq sempliċement kull ma għamlu hekk. Biex ngħaddi, speċi, x'irrid ngħid? Altru li l-ħarsa ma tridix illum in-nies. Illum in-nies trid il-ħoss li jaljena. Il-ħoss li jaljena. U jiena nemmen li intom li għadkom żgħażagħ tridu tikbru u tridu tikbru f'irġiel maturi u nisa maturi. Jekk għandi nagħmlilkom suġġeriment bħala bniedem, sibu ftit ħin għas-silenzju biex issibu lilkom infuskom fil-misteru tagħkom ta' bnedmin. Tħallux il-min. Hemm il-periklu bil-Facebook, bl-internet, jagħtikom tikketta irħisa. Faċli ħafna li ssiru sempliċement numru f'din id-dinja ta' ritratti. Ħallu spazju għall-identità tagħkom, għall-interjorità tagħkom, għall-personalità tagħkom. Għall-fama tbijawx lilkom infuskom u tbijawx sbuħitkom. Kollha sbieħ. Għax jekk tħares bajnejn oħra, aħna kollha sbieħ. U l-viżjoni tiegħi ta' poeta hija dik. Iżbuħija. Iżbuħija li tirriduċi ruħha fl-aħħar mill-aħħar għal Alla li nemmen fih li ma jinsabx fis-sema ta' u laqas għand il-qassisin biex tkunu tafu. U laqas għand tal-mużew, jien kont fil-mużew ukoll. Meta rabbejt laqal kont fil-mużew biex qabel kienu jkeċċuni biex ngħidlek. Alla jinsab hawn. Mhux ħaġa waħda magħna b'tali mod li l-fattizzi tiegħu mal-fattizzi tagħna, le. Għax Alla jibqa' misteru. Imma qiegħed hemm ġew f'kull wieħed u waħda minna. Insew għall-kwistjoni tal-ġenna fuq. Ta' konna żgħar konna jgħidulna hemm mejda kbira kollha ċikkulata u ġilati u jien kont ngħid xi dwejja. Għal dejjem tiekol iċ-ċikkulata. Lena veru mhux hemm. Il-ferħ veru mhux hemmhekk.